Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ftehim dwar stabbiltà fil-prezzijiet tal-ikel huwa t-tielet patt soċjali li wassal għalih il-Gvern għal poplu Malti wawċi. L-ewwel patt soċjali kien fil-pandemija u t-tieni patt kien iż-żieda fil-paga minima. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'diskors li għamel f'attività politika oħra ta' nhar ta' Ħadd din id-darba f'sala pakkjata nies tal-Lukan Dewlenija fl-Imġar Għawdex. Hawnhekk Dr. Bela spjega kif il-Gvern kien kommess li jindirizza aspett ieħor tal-isfida tal-inflazzjoni minkejja li kien hemm min qal li l-Gvern m'għandux jidħol f'dawn il-kwistjonijiet u jħalli is-suq isuq. Fil-budget nerġgħu nanalizzaw is-sitwazzjoni li nista' nserħilkom raskom huwa li dak Gvern li kien għadu u se jibqa' warajkom kollha. Qed nitkellmu fuq 400 prodott illi mill-ewwel ta' frar tafu li mhux se tmorru ġo supermarket u tgħidu ara. Raġgħu lew. Mill-ewwel ta' frar tafu li se jkun hemm stabbilità sħiħa f'dawk il-prezzijiet, bekk tiggarantixxi l-istabbilità, bekk tiggarantixxi s-serħan il-moħħ lill-poplu u lin-negozji wkoll. F'diskors ċar Roberta Bela għal kif dan il-Gvern huwa tan-nies u għalhekk qatt ma ħalla u qatt mhu se jħalli lin-nies waħedhom. Dan jixtuh il-bosta miżuri u inizjattivi li ttieħdu. Mill-weight supplement waqt il-pandemija, l-iskemi ta' vouchers għal darba darbtejn li tajna wkoll waqt il-pandemija, mekkaniżmu ġdid kontra l-għoli tal-ħajja li jħallsu kollu l-Gvern, budgets wieħed wara l-ieħor bla ebda taxxi ġodda, trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd, l-aqwa investiment fil-benefiċċji soċjali, l-aqwa investiment fil-infrastruttura, roħs u stabbiltà fil-prezzijiet tal-fuel, stabbilità fid-dawl, fl-ilma u fil-gas. U fil-waqt li nifmu u ngħinu lilkom ninvestu fil-futur tagħkom. Il-Prim Ministru tenna li l-Gvern wasal għal dan il-għan għax jemmen fil-poplu Malti wawċi, dam kontrast tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li kburija li akset lil Maltin u Lawċin meta kienet tigverna. Temnu li sallum għadhom iħossuhom kburin bil-mod kif mexxew qabel l-2013. Smajtuh dil-ġimgħa fil-Parlament il-Tonio Fenek, l-eks Ministru tal-Finanzi tagħhom, reġa' qal kemm kien tajjeb il-Kabinett Nazzjonalista meta ddeċieda li jolli il-prezzijiet tad-dawl u sallab lil kulħadd kien. Roberta Bela temm id-diskors tiegħu b'messaġġ favur Malta u Għawdex iżbaħ u aktar b'saħħithom. Jekk temnu fil-politika progressiva tagħna u mhux fil-politika tal-awsterità tan-naħa l-oħra, jekk temnu li l-Gvern ta' pajjiżna għandu jibqa' Gvern tan-nies, jekk temnu fil-proġetti li semmejt tal-Għawdex mela minn għada stess, anzi millum stess, ejja ħammiddu għonqna x-xogħol flimkien biex nibatu messaġġ qawwi favur lokalitajiet isbaħ. Grazzi tal-appoġġ tagħkom, Għawdex gżira ta' villaġġi, Għawdex isbaħ, Għawdex u Malta aktar b'saħħithom għax jekk nibqgħu flimkien biss nistgħu insaħħu Malta tagħna.